Insemmilkom nilqakom għal programm News.mt. Bdejna sena skolastika ġdida u tħallna f'ċertu rutini ġodda. Iżda hemm ċertu suġġetti illi minn sena l sena jibqgħu jissemmew. Fosthom hemm it-toqol tal-basktijiet ta' tfal tal-iskola. News.mt investiga. L-basktijiet tal-iskola huma tqal kważi kulħadd jaqbel, iżda li ftit jafu u li hemm kejl ta' kemm suppost għandu jerfa' student. Ġifieri jekk tifel jiżen 30 kilo mhux suppost iġor iktar minn 3 kilos. Ikun hemm il-ħsara. Fil-bidu ta' sena skolastika ġdida, l-Assoċjazzjoni tat-Tobba tal-Familja fakret lill-għalliema, lill-kapijiet tal-iskejjel u anke lill-ġenituri li l-basktijiet tal-iskola m'għandhomx ikunu tqal aktar minn 10% tal-pis tal-istudent. Ftit jiem biss wara din it-twissija, News.mt żar numru ta' skejjel biex jinvestiga aktar dwar dan. Qabel ma daħlu l-iskola, aħna wiżinna l-tfal biex naraw il-pis tagħhom u wara wiżinna l-basket li kienu qed iġorru. Ir-riżulta li l-maġġoranza ta' tfal li kellimna kienu qed iġorru toqol ferm aktar minn 10% tal-pis tagħhom. Never make a change. Baby, if you want me, then all of this will go away. Give me one good reason why I should never. Ħafna mit-tfal li tkellimna magħhom esprimew il-fema li qed iġorru żejjed. Tu. U l-basket kif tħossu għalik, ħafif jew tqil? Tqil. Jerfor. U l-basket kif tħossu tqil jew ħafif? Imsamma fin-nofs. Tqil. U mbagħad meta mmur ġol klassi hawnhekk inħossu tqil ħafna. Jibda juġak l-spallejk? Ija. Qiegħda fil-year 6 u l-basket ġieli nħossu tqil imma mhux bil-homework, ġieli konna nieħdu xi files imma mbagħad meta tnaqqas il-files ikun ħafif imma ma jdejjaqniex fuqi wkoll. Iżda fir-realtà, l-istudenti kemm kienu qegħdin jużaw dak kollu li jġorru magħhom fil-basket? News.mt kompla jistaqsi. Ġieli jkun hemm xi affarijiet inġorruhom għal xejn ma li nġibu nużawhom għall-homework. Taħseb li waqt il-wis għalik? Iva, kieku ngħidu hekk ma jtamx ikun jituna ħafna kodba tqal nasib ikun isit aħjar. Għandkom lockers fil-klassi? Eħe, ma tantx huma ħafna kbar, żgħar, bilkemm nistgħu nqedu ħafna affarijiet ġo fihom. Kemm ġor il-folder, il-homework u naqra fajlek ikunu tqal. It-teacher tgħidilkom naħseb x'għandkom iġġibu jew le? Ija. U kollox tuża matul il-ġurnata dak kollu illi ġġor miegħek fil-basket? Mhux kuljum ġieli nużawhom. Ta' din ma ħallhom ġol basket apposta. Għalli meta nużawhom ma tgħodux iġġibuhom id-dar. Il-ġenituri wkoll mhumiex kuntenti b'din is-sitwazzjoni. Bastijiet ikunu tqal, jiena ma nsuqx ikolli niġib il-public transport, ġieli nżommhomlhom u ġieli tant ikunu tqal li kolli ninżel bil-karrier tax-shopping. Għax ovvja naqla darja hawnhekk hawn tela biex nitla' u huma jħassra darhom joqogħdu jiġawhom tqal wisq għalihom il-basktijiet. It-tabib Anthony Azzopardi stqar li fis-sekondarja jkompli jikber ir-riskju ta' ħsara li tista' ssir fuq saħħet l-istudenti. Dan jkunu l-klassijiet fejn hemm iżjed teachers, iżjed suġġetti, u allura hemm iżjed kodba xi ġorru. U x'inhi t-tip ta' ħsara li tkun qed issir fuq saħħet it-tfal? Jekk iġġorru fuq naħa waħda u min iġorru fuq spalla waħda tispiċċa jew dak il-muskulu dik in-naħa jiżviluppaw iktar minn naħa l-oħra mela s-sinsla mingħajr ma trid inti tawwiġha. Jew tispiċċa s-sinsla tikkrepa li allura mbagħad tispiċċa wkoll hemm il-ħsara. Il-muskolatura qiegħda żviluppa, l-eruq u t-tendons qegħdin għadhom mhumiex sodi u allura jkun hemm ħsara long term. Tkellimna wkoll ma' Marija McNamara, uffiċjal fid-Dipartiment tal-Edukazzjoni.
l-Assoċjazzjoni tal-Fizioterapisti f'Malta dejjem għamlu eżerċizzju biex jaraw kif jistgħu jgħinu. Fil-fatt anki issa deħlin fl-iskejjel tagħna għal kull kullet se tintgħażel anki skola fejn minn żewġ klassijiet ħejħdu snapshot ta' l-inċidenza ta' kemm għandna tfal li qed ibatu lower back pain. Miżura oħra li maż-żmien tista' tgħin hija dik li qiegħda twassal għall-introduzzjoni tat-tablets fl-iskejjel fejn ħafna materjal ikun fuq dan il-gadget wieħed. Iżda sakemm dawn il-miżuri jibdew iħallu l-frott, hemm ukoll passi li jistgħu jittieħdu mill-istudenti nfushom. L-ewwel ħaġa l ma dak l-string bags dak ikun hemm bl-ispaga ġon fuq spalla waħda, għax barra li ġur il-pisna waħda qiegħed jħaffer ġol l-ispalla, dawk l-ar. Però l-aħjar jkunu kollhom żewġ ċinekwisajn biex iġorhom waħda fuq kull naħa u idealment ikollhom ukollhom waist strap ħalli ftit mill-pis iġorruh fuq il-pelvis ukoll mela jkun imqassam. Anka kif jabbu l-basket importanti, kif kull affarijiet qal ikunu iktar viċin tas-sinsla. Golden grand piano, my beautiful could steal you. Ooh, I'd leave it all. Ottubru mhuwiex biss ix-xahar li fih nibdew sena skolastika ġdid iżda wkoll huwa xahar li fih niftakru dwar l-importanza ta' l-għarfien dwar il-kanċer tas-sider. Call it magic. Meta inti taqbad il-kanċer bikri ħafna, inti kull ma bżonn ikollok trattament minimu u allura tiskansa milli jkollok ħafna dbatija u ġieħ. Il-kanċer tas-sider huwa l-aktar komuni fost in-nisa. F'Malta kull sena mal-200 mara titlef ħajjitha minħabba din il-marda. Madankollu huma bosta dawk in-nisa li jirnexxielhom jirbħu ġlieda kontra din il-marda. Fosthom Esther Sant. Ma kienx esperjenza pożittiva imma li minna ħriġna provajna noħorġu opportunità minn kriżi. Huwa minħabba dan il-fattur li l-Gvern Malti qed ikompli investi aktar fi programmi ta' screening. Programm li jistieden kull mara ta' bejn il-50 u s-60 sena biex tiċċekkja sidira. L-screening huwa importanti għax aħna bih permezz tal-screening nkunu nistgħu nsibu kanser tas-sider. Qabel saħansitra ikun beda jidher. Ġifieri qabel mal-mara tinduna bih kieku ma jkunx sar tal-screening. Aħna kull sena nibagħtu inviti għall-14,000 mara biex tiġi tagħmel dan il-screening. Qatt m'għandniex il-kulħadd li qiegħed jilqgħu l-inviti. Wara li jkun sar l-screening, ir-responsabilità taqa' taħt il-Breast Care Unit f'Mater Dei. Tispjega r-radjoloġista Salvina Zrinzo. Il-Breast Care Unit tal-isptar ġifieri qed nitkellmu jieħdu ħsieb il-pazjenti li għandhom x'jaqsmu mas-sider, ġifieri jirreferulhom pazjenti li għandhom xi suspett li għandhom xi kanser jew forsi xi ħaġa, xi leżjoni. Mill-screening numru kbir ta' każi ta' kanċer fis-sider intlaħqu fil-bidu. Fil-fatt mal-235 mara laħqu il-kanċer kmieni. Kanċer li kien għadu lanqas biss jidher. Ħafna jgħidu ma jien ma nħoss xejn għalfejn ħanniġi. Għal dak huwa l-screening. L-screening huwa li inti tagħmel xi tip ta' eżami meta inti minti qiegħda tħoss xejn. Minn hawn l-eżami li jkun sar bil-mammogram ikun analizzat. Min ma jkun instablu xejn jintbatlu rapport id-dar. Fil-waqt li għall-oħrajn li jkun instabilhom xi ħaġa isir eżami bir-reqqa. Eżaminat minn żewġ radjoloġisti. At a different time, ngħidulu double reading. Taraħ radjoloġista bat jaraħ radjoloġista ieħor u jiddeċidu jekk dan il-mammogram, jekk dan l-X-ray huwiex normali jew le. F'każ li jinstab kanċer, il-Breast Care Unit ikollu diġà preparat il-proċess li il-pazjent ikun se jsegwi. U diġà nkunu nafu x'se jsir minnhom, jiġifieri meta jkellmuhom imbagħad it-tobba jkunu jafu diġà x'se jsir jekk huma għandhom x'appuntament u l-appuntament jekk hux ikellmuhom ċar mhux ħażin dwar il-surgery u forsi possibilità ta' radiotherapy, ta' raġġi jew tal-chemotherapy.
Mill-esperjenza Esther tagħmel appell importanti ħafna. Huwa importanti ħafna li dan l-invit naċċettaw għal ġid tagħna nfusna għaliex jista' jinstabilna xi ħaġa suspettuża li imbagħad jerġgħu jgħidulna biex ikomplu jinvestigaw u bekk inkun qed niskansaw ħafna treatment aggressiv. Meta jkun hemm każ urġenti l-operazzjoni ssir mingħajr dewmien, jispjega s-Segretarju Parlamentari fil-qasam tas-Saħħa Chris Fern. Ikun hemm każ li huwa meqjus urġenti, l-operazzjoni tista' ssir millum għal għada jekk mhux l-istess dik il-ġimgħa stess ċertament issir. Salvina Zrinzo turina każ fejn der li kien hemm problemi. Dan huwa sider għandna ngħidulu pjuttost fatty breast, għandna ħafna xaħam li sibet huwa xaħam għandna ftit glandoli bojot, però f'da sider għandna sfortunatament din ix-xi ħaġa bajda hawnhekk jekk tarawha qisha naqra stilla mhijiex tonda sabiħa imma għandha il-burdura tagħha irregolari ngħidula dan sibnieh li huwa cancer żgħir. Di kienet pazjenta tal-screening, rajna di ngħidula asimetrija naħa ma kienx bħall-oħra. Il-kuxjenza dwar din il-marda qiegħda kull ma tmur tiżdied. Għaldaqstant il-Gvern Malti qed jippjana li jsaħħaħ aktar il-programm tal-screening. Il-pjan tagħna fis-snin li ġejjin naturalment għax wieħed irid juża r-riżorsi li għaddu b'mod għaqli hu li nżidu l-etajiet x'aktarx il fuq, jiġifieri minn 50 għal 60 li nista' nżiduh għal 65. Għall-intervista ta' din il-ġimgħa fin News.mt għandna magħna lil Perit Martin De Bono. Il-Perit De Bono kien kunsillier fil-lokalità ta' Sliema għal diversi snin u għal ħabta ta' 3-4 snin ilu l-2011 l-2012 kien fl-aħbarijiet għaliex bdew ifeġġu akkużi kontra tiegħek Perit. Dakinhar kienu qed ifeġġu akkużi kontra tiegħek b'rabta max-xogħol li kont tagħmel fil-Kunsill Lokali. Miżappropriazzjoni kienet il-kelma l-aktar li semmiet. Qabel nidħlu fil-każ li inti issa nagħmluha ċara mill-ewwel ġejt illiberat ftit tal-jimilu. X'kien ifisser għalik il-Kunsill Lokali ta' Sliema? Kont attiv ħafna f'dik il-komunità. Il-Kunsill kien parti kbira minn ħajti, konna naħdmu ħafna fuq it-traffiku, fuq il-problemi li hemm ta' Sliema, fuq il-proġetti li kien hemm u anke konna qed nipproponu ħafna xogħol bħala kunsillier aħna stess, ġifieri. U konna over and above li għamlu ċertu konsilli, konna naħlu ħafna ħin hemmhekk ġieli nagħmlu ġurnata jew tnejn. Però kont tħoss ċertu sodisfazzjon illi Sodisfazzjon fil-Kunsill diffiċli. Ma konna nżommu kien hemm rezultati li n-nies kienu ferħanin bihom, naħseb li u konna nirrappreżentaw il-komunità, kellna malaqdiet u hekk konna ħaġa waħda ġifieri u konna qed naħdmu kollha jitfit ġifieri biex ta' Sliema kemm jista' jkun residenti ma jgħaddux minn ħafna problemi. Però l-Kunsill Lokali ta' Sliema kien hemm żminijiet fejn kien hemm taqlib sħiħ fih. Kien propju f'dawn is-żminijiet li inti u kunsillieri ieħor anke tħaltu fix-xena f'sens b'mod negattiv li fil-konfront tagħkom beda jkun hemm akkużi ta' miżappropriazzjoni tal-laptop tal-Kunsill. Barra minn hekk jiġifieri kien hemm ħafna akkużi oħra. Meta kien hemm il-kunsilliera tal-gvern ta' dak il-ġurnata kienu qed jiġġieldu bejniethom u kien hemm minnhom li kienu qed jitilqu min isir indipendenti. Kien hemm ħafna tħarbit li x-xogħol tal-Kunsill ma setax isir għax kull laqgħa li konna li jiġġieldu bejniethom ma bdewx. U mbagħad bdew meta kienu ħajtilfu l-maġġoranza bdew wieħed ishom pulizija jattakkawhom u tispiċċa li spiċċajna aħna b'akkużi folots. X'kienu l-akkużi kontra tiegħek? Sa fejn naf jien, ġifieri misuse of laptops. Darba minnhom saqsejtu l-avukat tiegħi għatlu tista' tgħidli x'qed jgħidu li għamilna ħażin aħna għalli il-verità għalli ma nafx għalli minn fejn huma ġejjin għax tant kien hemm affarijiet li l-affarijiet li bdew jgħidu kienu aktar affarijiet ta' amministrazzjoni. Imma parti minn hekk, luckily għax nirringrazzja l-Alla, jiġifieri li ħarġet evidenza li kien hemm tape recorder li kien jintuża għall-laqgħat tal-Kunsill, jiġifieri kien tape recorder uffiċjali tal-Kunsill. Dat tape recorder kien irrekordja laqgħa tal-Kunsill
U kif spiċċat il-laqa tal-Kunsill wara li kulħadd suppost li telaq, kien hemm meeting ieħor uffiċjali li minnu ħarġu daw ir-recordings. Imma aħna qed ngħidu misuse of laptop, forsi wieħed li jkun qed jisma' jew jara mid-dar jgħid u iva ma kienx xi każ daqshekk serju misuse of laptop, imma inti tajt li kont stmat daqs wieħed mill-iktar każijiet serji. Kif kont stmat mod partikolari pereżempju fid-depo f'dak il-lejl f'Diċembru meta kienu arrestawk? Le, kienet mar il-lejl xajdulu, nightmare. Kif ħrixt bil-lejl, kif ħrixt mill-laqa tal-Kunsill bħala public officer, ġifieri kont qed nagħmel xogħol id-dmiri bħala konsilli, qabżu fuqi tinej li identifikaw ruħom bħala pulizija, bdew jaqraw li ċertu artikli ma kontx naf x'qed jgħidu, tefgħuni ġo karozza. Artikli tal-liġi ġifieri? Tal-liġi, għandna arrestaw fuq artiklu ma kellix idea x'qed jgħidu. Dak il-ħin insmat ma kontx naf min huma, ma kontx naf li kun xi kanvaser ta' xi membru parlamentari jew xi ħaġa, diġà kellna xi każijiet hekk. U ġabruni tefgħuni ġo karozza ġifieri u ħaduni d-depo. Id-depo ġej trattat mhux tajjeb. Għamlu affarijiet li nistinajdhom hawnhekk fuq television, ġifieri, għax dan hekk inti qed takkuża xi ħadd misuse of laptop jew użajt il-laptop għal affarijiet tiegħek personali mhu veru xejn, għax inkelli żewġ laptops oħra personali dak iż-żmien. U interrogation il-lejl kollu qabel ma jinterrogawk. Kienu għeduni ġo dil-erja u neżdawni erwin u ħallewni hemm u bdew ngħidlhom nista' nilbes jgħid li stenna, jiddigrejdjawk, ikissrulek il-volontà tiegħek. Biex inti tħossok helpless. Mbagħad ħalluk bla ilma 24 siegħa, tieħu l-ilma m'hemm il-vit imkallat, it-toilet. Daqqas tista' tersaq leħ, daqs jintel, daqs kienu jinaħtfuh. Nitkellmu 3-4 snin ilu dan? Kienu jisbawh il-toilet flok jinaħtfuh. Disgustanti, ġifieri, veru disgustanti, ċella tinten, ħalluk lejl sħiħ fil-kesħa, bil-riħa għaddej minn naħa l-oħra kien Diċembru, kien lejl, kull ma kelli qmis għax il-Kunsill. Qmisu kelli isu sweater għawżaj bil-jinala. Il-Kunsill qiegħed id-dar tiegħi, ma kontx ħadd ġgiget u xi affarijiet, kont immur hemm bagħad nerġa' niġi lura. U daw kif rixt taf tatlhom ħanġib ġaketta tħossi kesħawi. Xejn. Ħaduni hemmhekk u kien jiena fil-fema tiegħek kienet ħaġa diskustanti. Min hemmhekk imbagħad bdiet il-kawża kontra tiegħek fil-qorti. Kif għext il-perjodu dan l-aħħar 3-4 snin meta inti taf li kien hemm dawn l-akkużi kontra tiegħek? Ħaġa jkollok trauma kbira ta' dak li ġara fil-headquarters, għax inti tibqa' taħseb li daw jistgħu jerġgħu jiġbruk, jistgħu jgħadduk mill-istess affarijiet. U hija trauma kera nispera li l-affarijiet jinbidlu f'dal-pajjiż għax jekk ikollok anke nies forsi jkunu iżgħar minni li għaddu minn di tip ta' esperjenza tista' teffettwalhom ħajjithom kollha dan li tagħmilhom dawn l-affarijiet ta' degradation di kontra l-Article 3 tal-Human Rights li tagħmel dawn l-affarijiet fil-fema tiegħi. Kan niftakar fija bħalissa nitfixkel ftit. Kienet id-domanda? Id-domanda kienet daw 3 snin, 4 snin tilaw niżel il-qorti brabta ma' dan il-każ. Ħaġa ma tkunx taf kif ħadd inqata'. Laki li ħarġu daw recordings mhux aħna tajnihom il-Kunsill, għax hemm min jaħseb li rekordjajnihom aħna mhux veru xejn. Daw ir-recordings huma ir-recordings uffiċjali tal-Kunsill li tawhom l-istess nies jiġifieri il-qorti li kien hemm fil-Kunsill, jiġifieri segretarja ġabithom daw il-rekord. Ma kienx taf li meta naħseb jien ma kienx taf li meta kien jispiċċa laqgħa tal-Kunsill ġew irrekordjati l-affarijiet u l-extra curricular activities li kienu isiru wara. Inti mbagħad eventwalment kellek irreżinjajt minn kunsillier. Kif każ bħal dan anke jekk issa fl-aħħar jiem irriżulta li ma kienx minnu affettwa l-ħajja personali u professjonali tiegħek? Inti perit kont fil-politika? Il-politika u il-ħajja tiegħek titfarrak. Għax inti meta iġibulek daw da tip ta' akkużi u daw l-akkużi fi tiftaħ il-gazzetta fil-middle page tara l-itrat tiegħek, akkuża kriminali. Ek tara li news l-itrat tiegħek bl-akkużi kriminali, da jagħmlu lek isem ħażin ħafna.
Mbagħad meta tinqata' sentenza jsibu li daw kienu kollox fabbrikati u folots, laqqas biss ġifieri ħadd ma jindenja ruħu jgħid li għamilna żball u niskużaw ruħna u li m'għandux isir. Jien aktar milli għax il-ħajja tiegħi di tfarket biha, imma iktar minn hekk li nixtieq li ma jerġgħux isiru dawn l-affarijiet, ma jerġgħux isiru l-nies oħra speċjalment min ikun qed jaħdem qed jagħmel da xogħol kollu volontarjament għal ċaġa bħal kunsill lokali u għal qdiet oħra li jiġu ittrattati b'dal mod u jsiru affarijiet fuqhom biex forsi għal liema raġunijiet jiġifieri. Forsi l-aħħar domanda, x'sodisfazzjon ħassejt jekk ħassejt li kont liberat minn kull akkuża? Sodisfazzjon ma ħassejtx, ħassejt relief kbir, għax kif qaltilna li l-maġistrata qalet li mhux ħati mill-akkużi kollha, dan akkużi jitfawlek ħafna akkużi biex jipprova jwaħħlu xi waħda minnhom, di xi ħaġa li trid tinbidel. Ma jistax ikun li persuna titfalu l-akkużi kollha just in case xi ħaġa minnhom kulħadd jgħidlek li hekk jagħmlu. Min naħseb li għandha ssir riforma u għandhom jaraw kif dawn l-affarijiet ma jibqax isiru. U jekk persuna għamel xi ħaġa ħażina għandu jkun akkużat għal dik il-ħaġa li huma jaħsbu li kienet ħażina u mhux jippruvaw jivvintaw ħafna affarijiet biex forsi xi waħda minnhom teħel. F'dal każ kieku ma kienu xar recordings, is-sentenza kien seta tkun differenti, ġifieri kemm serja di, għax hekk taqra s-sentenza, is-sentenza għandha ħafna referenzi għal recordings, ġifieri dan min jaf kemm il-darba saru affarijiet bħal daw. U ma kienx hemm il-recordings jew ma kienx hemm xi ħaġa li tori x'kienet jiġri u naħseb li għandi solidarjetà kbira ma dawk in-nies ġifieri li għaddew minn din u forsi anka instabu ħatja u xi ħaġa hekk ta' affarijiet li ma kienux kellhom x'aqsmu. Perit, Debonna nirgrazzjak li kont magħna li samt magħna din l-esperjenza li tmur lura 3-4 snin li inti għexthom anke fost id-diffikultajiet. L-aħħar ħaġa ngħid, l-aħħar ħaġa li issa jiġri fil-pajjiż hija meta jittuża il-ġustizzja biex tinħoloq inġustizzja. Naħseb dik hija l-ar ħaġa li jista' jsir ġo pajjiż. U f'dak il-messaġġ tal-Perit Martin Debona wasalna fit-tmiem l-intervista tal-lum fin News.mt il-programm jissokta. Inħeġġiġkom titlu fuq il-paġna ta' One News fuq Facebook. Intant, nintaqgħu ma' ħafna min huwa vanitus u għaliex le xi ftit vanità fil-ħajja ma tagħmilx ħsara. Iżda x'ingħidu dwar il-kunċett ta' vanità meta jidħol min ikun ħalla din il-ħajja. Naħseb għamilt 70 persuna, kien hemm minnhom li għamilthom meta kienu ħajjin, imma kien hemm minnhom li sirt nafhom dikinhar. Li wieħed isejjaħ il-makeup artist tal-okkażjoni ta' ferħ bħal tieċ jew xi preċett hija xi ħaġa normali ħafna. Iżda tidħol iktar id-drawwa li wieħed isejjaħ makeup artist professjonali f'każ ta' mowt. Makeup artist li tagħmel makeup fuq katavri hija proprju Xaxa Fabri. Tkellimna magħha fuq l-esperjenzi li ltaqat magħhom. Kull esperjenza hija ġdida, kull darba li mmur ovvjament. Hemm drabi li mmur ma' tedej, meta jkun inċidenti korroħ, u hemm drabi li mmur id-djar, fid-djar stess. Forsi hawn min jgħidlek li din mhix xi ħaġa li bdiet ftit ilu. Fil-fatt din it-tip ta' professjoni teħodna lura għal żmien il-farawni. Biex wieħed janalizza aħjar id-deċiżjoni tal-familjari dik li jkun hemm make-up fuq il-mejjed, iddeċidejna naraw dan minn perspettiva psikoloġika. Għal daqstant tkellimna mal-psikologu Mark Xwiereb. Il-make-up isir biex ikunu simili bħalma kienu ħajjin, wieħed jista' jgħid iva biex ikunu at their best, ikunu fl-aqwa tagħhom. Jista' jkun għodda biex jiena l-persuna I let go biex imbagħad fid-dinja l-oħra l-min jemmen nara b'mod sabiħ jew almenu anki sa naħħar bqajt indur magħha indur biha sa naħħar. U n-nies kif taħsibha? News.mt Marsal Belt Valletta jsaqsi dwar dan. Insomma xejn jagħmlu għamu.
għax kunu mejti. Naħseb ideja tajba forsi, naf jekk ikollhom xi ġrieħi jkunu jridu jagħtuhom. Ma tagħmilx sens naħseb imma. Għalija ħaġa ħażina, għax sens il-mejtin tħallihom bikwietom għal-paċi. Xogħlu. Bħal xogħol ieħor. Id-deffin John Caruana ilu f'dan in-negozju għal 10 snin. Jispjegana li ġili iltaqa' ma' każi fejn sar il-make-up fuq il-mejjed, għalkemm mhux spiss. Ifimni, ġeneralment ma tantx issib minnhom dawn l-affarijiet, ġifieri ma tantx hija normali li jagħmlu make-ups. Madana kollu meta l-qraba jitolbu li jsir il-make-up fuq il-katavru, jistennew li għandha ssir bl-aħjar mod possibbli. Ġeneralment ġifieri jitolbuni biex jagħmlu l-make-up, tifhem, essaċ ma nkunx għamilthom jien, tqabbad il-min. Min ikun professjonali fuq dawn l-affarijiet, għax dawn min ikun ħajamil dawn l-affarijiet u jkun iridhom dawn l-affarijiet. Ikun daqshekk sensittiv li jkun iridhom professjonalità, fim. Dan il-mument ta' diqa l-mistoqsija li tiġina f'moħħna hi l-emozzjonijiet ta' xaxa waqt dan ix-xogħol. Feelings ma nħoss xejn. Għax isni l-bniedem ma tkunx tafu. Isni għandi ħaġa li sodisfazzjon tiegħi li nerġanti għad-dinjità. Imma mbagħad meta jidħlu l-familjari hemmhekk jien irid inkun lesta u tlaqta li x'imbagħad hemmhekk tidħol l-emozzjoni. Xaxa Fabri biss il-make-up artist li tagħmel make-up fuq il-katavri, l-investigazzjoni ta' News.mt ma waqfitx hawn. Anna Tija għadha kif ħallitna u nixtiequ nagħmlula l-make-up. Inti toffri da s-servizz? Dispjaċini, ma noffrix is-servizz fuq hekk. Le, dak tip ta' servizz ma noffrix, ta' sfortunatament. Ma nagħmilx dak ix-xogħol. No, ta' ma nagħmlux. Ma nagħmilx make-up hekk. Le, ta' ma nagħmilx hekk jien. U għal min qed jaħseb li make-up użat fuq katavri u għal istess make-up li nużaw ta' kuljum, dan mhuwiex il-każ. Il-make-up huwa kollu make-up speċjali, mhuwiex make-up li jintuża fuq bniedem ħaj, u inti għandek il-rikonstruzzjoni, jiġifieri ngħidulhom aħna special effects. U għandek ħaġa oħra li you have to keep in mind li dan huwa ġisem li jkun imxarrab, jiġifieri jkun friżat, jintuża airbrush u jintuża tip ta' make-up li friża u ikun kollu friżat. Ġifieri inti meta tek tagħmlu fuq idejk ma tħossix għal minuti. Anke jekk ħafna mill-make-up artists li ċempilna qalu li ma jagħmlux dan ix-xogħol, News.mt huwa infurmat li jeżistu numru ta' persuni li jagħmlu dan ix-xogħol. Iżda x'jaħseb il-pubbliku dwar dan? Mhux ħaġa li ma tagħmilix, imma insomma jagħmluhom mhux problema, ħallale. Jagħmluhom. Tal-aħħar għandek tibgħathom naqra. Smartu. Le, ma nagħmilix. Kun hemm son nagħmluhom ukoll biex bħall-oħrajn. U fl-aħħar nett x'jaħsbu dwar l-idea li jkunu huma li qabel l-aħħar vjaġġ ikunu msebħa xi ftit. Ma nidejjaqx għax inkun mejjed. Eżempju jien jekk imut nixtieq li nidher ħelwa tal-aħħar tipo hekk. Saru più bello. Xej make-up bażiku biss. La nitlaq kont laqtu jista' jagħmlu li make-up ma jagħmlu li x'lek kun ikraħ minn tista' sir sabiħ. Infakkarkom li l-programm News.mt tistgħu isseguh on demand fuq iċ-channel ta' One News fuq YouTube. U bekk ġejna fit-tmiem ta' tieni programm News.mt. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tal-lejli tajjeb.